jekk inti persuna għaqlija naħseb l-iżjed ħaġa li jmissek tixtieq hija li tkun aċċettat minn Alla. Naħseb qed nirraġunaw hawnhekk u x'vera. Aħna ħlejja trapp u rmiet li għada pitata rridu niffaċċjaw lil ħallieq u dak li għamilna u nagħtu kont ta' jemilna. Ħankunu aċċettati dakinhar jew le. Ħajarafna jew se nkunu rruftati minnu. Għandna bżonn fuq kollox il-faraġġ tagħna. ċoħe li nkunu aċċettati minnu mill-qwejn li jafna u aħna nafu lilu. Hemmhekk li wieħed iħossu ta' bilħaq li għandu il-wens li għandu bżonn f'dinja fejn fi ħafna dubji, ħafna inċertezza. U allura Alla bl-ispirtu tiegħu qed juħsieb li jiġbidna lejh. Ħajjarna biex aħna nwieġbu għal grazzja tiegħu. Il-katekiżmu hekk jibda billi jgħidilna x'inhu l-uniku faraġġ tiegħek fil-ħajja u fil-mewt. U jirrispondi u jgħidilna li Alla Trinità difatti huwa favur tiegħi. Fil-fatt li Alla jafni, Alla wkoll tani lill-Ibnu Ġesu biex ikun tpattija sħiħa għad-nubieti u l-ispirtu tiegħu wkoll issa huwa jammar fija biex jiena nkun kapaċi noġob lilu. Bad il-mistoqsija wara li konsidrajna l-ġimgħa l-oħra kienet x'għandek tkun taf biex inti tgawdi dan il-faraġġ illi Alla qiegħed joffrilek. U għadna li għandek bżonn tkun taf tliet affarijiet u tkun tafhom sewwa. Tafhom mhux bħal meta ħadd titgħallem xi ħaġa mill-iskola, ma tafhom fl-esperjenza tiegħek, tafhom fir-ruħ tiegħek. Tajjeb, l-ewwel nett kemm huwa kbir id-dnub tiegħek. It-tieni kif se nkun meħlus minn dan id-dnub tiegħi u t-tielet kif se jirnexxieli ngħix ħajja ta' ringrazzjament lil Alla. Bażikament għandek il-Vanġelu spjegat fil-qosor. Però ma jista' jkollna ebda ħajra, ebda attrazzjoni għall-Evanġelju għal fatt li Kristu li bent Alla ġie fostna u finalment kien mistuf fuq is-salib u bih nistgħu ngawdu l-mafraq jekk ma nafux li aħna midinbin. Tajjeb il-mixja Kristjana tibda filli Alla jagħmilna konxi font fil-qalb illi aħna ma niswewx qudiemu, illi aħna fallejna, illi aħna midjunin miegħu b'tal mod u manjera illi impossibbli da parti tagħna illi aħna nirkupraw li aħna niġu ħanejdu hekk fil-relazzjoni normali u aċċettabbli mal-Alla bil-ħila tagħna. Irridu nkunu nafu kemm hija kbira kemm hu kbir id-dnub tagħna, kemm hija gravi s-sitwazzjoni tagħna. Tajjeb, mhux sempliċement bħal meta għandek l-influenza, u l-influenza anke ma tagħmilha xejn wara ġimgħa tgħaddilek, vera, imma aħna marda terminali. Marda illi għandha ċertifikat ta' mewt. Għar minn mewt fiżika, il-mewt ta' separazzjoni eterna minn Alla fl-infern. Daqshekk hija gravi il-qagħda tagħna, il-miżerja tagħna quddiem Alla. Minejn issa nsiru nafuha illi aħna ta' bilħaq miżerabbli u falluti spiritwalment quddiem Alla. Minejn kif insir nafa? Għami ħafna nies għaddejjin aħna bl-Ingliż ngħidu happy go lucky. Jisom ma qed jiġi xejn, jippruvaw igawdu mill-ħajja ma jimpurtomx ta' minn Alla waqas proporxu tagħhom. Għaliex jinsabu hekk meta fil-fatt il-bnedmin kollha huma taħt id-dnub u jinsabu ħati quddiem Alla. U aħna li ninsabu hawnhekk dalgħodu. Kif sirna nafu b'din il-miżerja, b'dan id-dejn spiritwali tagħna? Mill-liġi tagħna. Mistoqsija fil-katekizmu, minnejn issir taf bil-miżerja spiritwali tiegħek. U l-mistoqsija hija sempliċi u qawwija u preċiża. Mill-liġi tagħna.
Għaliex meta naqraw il-Bibja jew nisimgħuha moqrija lilna jew pritkata jew malma, kontinwament il-Bibja titkellem dwar Alla x'jirkjiedi minna, Alla x'jippretendi minna, x'jistenna minna. Għaliex? Għax hija tant importanti. Mingħajr ma nkunu nafu x'inhi r-rieda ta' Alla għalina u kemm aħna ta' bilħaq opponejna dik l-istess rieda. Ħadnija kontra Alla b'mod ribelluż u ingrat, jekk ma nafux dil-qagħda tagħna allura kollox jgħaddi. Nibqa' għaddej naffeċ fid-dnub, naħmel il-korruzzjoni, ngħix fl-indifferenza li Alla, appuntu għax ma nafx x'qiegħed jitlob minni. Jekk Alla ta' bilħaq huwa l-ħallieq tagħna u għamilna fuq xbija tiegħu, ma nistgħux naffordjaw li aħna nkunu miksurin jew nibqgħu miksurin miegħu x'vera. Alla jibda billi fir-ruħ tagħna, fil-qiegħ tal-personalità tagħna jibda iqanqal is-sitwazzjoni. Ma jħalliniex għaddejjin bħalli kieku m'hemm xejn gravi, imma jibdew rina il-ħtija tagħna. Xi ħaġa li esperjenzja anke il-profeta Iżajija meta ra kellu dera ta' Alla fit-tempju u bis-serafini iqimuh u Iżajija għajat u qal jaħasra jien raġel mitluf għax għajnejja raw lil-mulej is-sit tal-eżerċiti. Alla ħafirlu. Alla ħafirlu. Imma Alla jibda dejjem billi jurina il-qagħda ta' mart spiritwali tagħna. Għar minn hekk għax mart hija kelma ħafifa. Minn marda tista' tfiq bil-mediċina jew tista' tfiq anke biż-żmien mill-mewt spiritwali tagħna. Hekk titkellem il-Bibja. Aħna ninsabu mejtin għal Alla mifrudin miegħu minnu. U allura Alla jibda biex jurina kemm aħna ta' bilħaq imbedin minnu. Kemm ta' bilħaq aħna fuġittivi li qegħdin naħarbuh. Qegħdin nirrepetu l-istess storja li għamlu l-istess l-ewwel ġenituri tagħna. Appena kisru l-kman Alla kielu mill-frotta projbita x'għamlu? Ma li semgħu il-ħoss tal-mulej Alla miexi fil-ġnien inħbew fil-faxxina tas-siġar. Inħbew minn Alla. U l-bniedem dak li qed jagħmel. Jinħeba minn Alla. U Alla beda biex jipponta lejn il-ksur tal-liġi tiegħu. L-istess ħaġa jagħmel magħna. Alla tagħna l-liġi għamlilna l-ikbar favur bil-għalinna x'qed jistenna minna. U tkellem ċar. Il-profeti jgħidu uriku bniedem x'inhu tajjeb u x'jippretendi minnek il-mulej. Li timxi miegħu bl-umiltà, li tħobb is-sewwa, li tobgħod il-ħażen. Il-liġi ta' Alla hija fost l-ikbar barka li Alla seta' jagħtina. Għaliex? Għax bija nsiru nafu kemm aħna ta' bilħaq imbedi minnu. Kemm ta' bilħaq aħna ħadnija kontrih. David pereżempju f'Salm 19 jgħid il-liġi tal-mulejja perfetta u taħji lir-ruħ, tirrestawra lir-ruħ. Taġġiġiva f'posta. Ix-xhieda tal-mulejja sewwa u tagħmel għaref lil minhu baħnan. U minhu baħnan min m'għandux relazzjoni ħajja mal-Alla. Dak huwa iblaħ quddiem Alla. L-iblaħ jgħid f'qalbu m'hemmx Alla. Jippretendi jista' jgħaddi mingħajr Alla. Il-preċetti tal-mulej huma dritti u jferħu lil-qalb. Il-kmandament tal-mulej huwa safi u l-għajnejn itawwal. Spiritualment inkunu illuminati, insiru nafu bil-qagħda tagħna appuntu mill-liġi tal-mulej. Ta' min jixtieqhom aktar mid-deb, iva, aktar minn deb fin, oħla mill-lasel u mill-qtar tax-xhieda. Għaliex qiegħed jgħid kemm hija tajba l-liġi tal-Alla, kemm nixtieqha, kemm irid infittixa. Għaliex għax bija il-qaddej tiegħek ukoll huwa imdawwal. U minn hawn irridu nibdew l-aħwa bħala dixxipli
ta' Sidna Ġesu Kristu rridu nibdew billi nħallu l-liġi tal-Alla tikkonvinċina li aħna ħaqna l-infern. Li aħna ħaqna kastik etern minħabba l-ingratitudni tagħna, minħabba r-ribellioni tagħna, minħabba d-diżubbidjenza sfaċċata tagħna, mhux biss li uritna mingħand Adam, imma li attwalment ġurnata wara l-oħra nuru kemm ta' bilħaq aħna jidrilna li kapaċi nkunu allata għalina nfusna flok ma naduraw lill-Alla ħajju veru. L-Apostlu Pawlu ikompli jgħid dwar il-liġi tal-Alla fir-Rumani 3 vers 20 jgħid illi bil-liġi jintara fid-dnub. Bil-liġi jintara fid-dnub. Kemm il-darba nitkellmu ma' nies. Tajjeb? U minn kif jiddeskrivu li nfushom u l-evalwazzjoni, l-assessment tagħhom infushom u wieħed mill-aktar pożittiv. U ma nista' jgħidulek ma nobgħod il-ħadd, m'għandi għal ħadd, jiena raġel tajjeb, jiena raġel tal-affarijiet tiegħi. Għaliex jitkellmu hekk? Meta fir-realtà huwa l-oppost, għax ma jafuhiex il-liġi tal-Alla. Ma jafuhiex kemm hija spiritwali, kemm tippenetra sa fl-għammiq fil-fond tar-ruħ. Meta l-liġi tal-Alla tgħidlek la tisraqx ma jfissirx illi tidħol f'bank u tieħu l-flus. Jew tisraq il-proprjetà ta' ħadd ieħor biss, imma wkoll anke li tixtieq il-ħwejjeġ ta' ħadd ieħor. Jew li ma tagħtihx dak li huwa tiegħu, l-imħabba tiegħek, il-maħfra tiegħek, qed tisirru. Il-liġi tal-Alla hija fonda. U allura x'tirrekjiedi minna l-liġi tal-Alla? Jamin xi ħadd ma nafx kemm vera din, għod għamel kalkolu kemm hemm liġijiet, ordinanzi, statuti fil-Bibbja kollha u jgħidu li hemm 613, qatt ma provajt noddhom jiena, ma 613 huwa numru kbir ta' liġijiet differenti. U allura tgħid kif ħanqbad min fa ħanibda dal-liġijiet kollha. Tajjeb, Ġesu għamlilna pjaċir. Meta qalilna illi dawk il-liġijiet kollha, tajjeb, jistgħu jinġabru f'żewġ liġijiet prinċipali. Ħobb lill-moral tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, moħħok kollu. U bil-qawwa tiegħek kollha dan l-ewwel u l-akbar kmandament jgħid, ġifi ir-relazzjoni tagħna ma' Alla li tkun li jiena inħobb u nfittxu bħal ċerva fid-deżert għaċċana x'ħadd tfittex dik? Ħadd tfittex l-ilma. L-ewwel qabel kollox għandha bżonn l-ilma. Hemm dik ix-xewqa, hemm dik it-tfittxija għal Alla persistenti, konsistenti, minn ġurnata l-oħra, minn falliment? Le! Febda wieħed minna. L-Alla ħabna ninsewħ, għanna ħabna nfittxuh meta jaqblinna, u kif jaqblinna, vera? Dan huwa l-ewwel u l-akbar kmandament u t-tieni jixbħu. Ħobb il-proxma tiegħek bħalek innifsek. Ġesi kwota mill-Levitku biex ukoll juri ir-relazzjoni tagħna ma' xulxin. Ma' xulxin, ma' nies oħra. Fil-familja fuq il-post tax-xogħol, fil-knisja, fil-pajjiż, fis-soċjetà fejn ngħix. Kif għandi nisma' minn nies oħra? Daqs kemm inħobb li nnifsi. Kemm inħobb li nnifsi? Fenomenalment. Inħobb li nnifsi b'mod mill-aktar eċċellenti. Jew sibt jgħid nifsi niekol norqod, jekk inweġġa niddewwa, vera, jekk tuġani rasi nieħu l-pilloli, nieħu ħsieb ħafna tiegħi inħobb li nnifsi. Daqshekk għandi ħobb il-ħadd nagħmel hekk? Ovvjament li le. Ovvjament li le. Min jersaq l-liġi tal-Alla superficialment jaħseb li qed jobdija l-liġi tal-Alla. Sawl ta' Tarsu kien wieħed minnhom. Sawl ta' Tarsu kien jgħid li a propositu l-liġi tal-Alla jien kont blaħtija. Meta kien għadu Fariżew kien jaħseb illi inkwantu x'qed jitlob Alla minni kont qed nagħtihulu. Però ovvjament wara induna kemm ta' bilħaq kien qiegħed jarrilu, kien qiegħed ifalli. Fatti u stess jammetti fir-Rumani 7 fejn
jitkellem u jgħid hekk ara. Jgħid jiena ma kontx naraf x'inhu għad-dnub. Kieku l-liġi ma qaltlix la tiżnix. Iżda dnub billi sab l-okkażjoni fil-kmandament nissel fiha kull xewwa jew kull xewqa ħażina għax mingħajr il-liġi id-dnub hu mejjed. Fejn tidħol il-liġi, il-bniedem jiddawwal, il-bniedem isir jaf lilu nnifsu mhux kif jippreżenta lilu nnifsu kull ħadd ieħor, b'dak il-mod ċivili u sabiħ u aċċettabbli. Isir jaf lilu nnifsu quddiem Alla li huwa mejjed. Jien kont darba ħaj mingħajr il-liġi. Iżda meta ġie l-kmandament id-dnub reġaħa l-ħajja u jiena mitt. L-Apostol Pawlu kienx darba mingħajr il-liġi, minn ċkunitu, minn kien tarbija il-ġenitur tiegħu għalmu il-liġi talla. Però dik il-liġi talla, l-ispirtu talla kien għadu ma plakajiex, kien għadu ma ftaħlux għajneh biex jara kemm ta' bilħaq kien qed jonqsu lil Alla. Jien darba kont ħaj mingħajr il-liġi. Imma meta ġie l-kmandament bħal dik il-vleġġa li tolqot il-verżal tagħha. Mbagħad hemmhekk il-weġa. U minn hemmhekk imbagħad titnissa l-indiema x-xewqa li inti dduli Alla u tammetti il-ħtija tiegħek onestament u sinċerament. Il-liġi talla mela tirrekkjiedi mħabba suprema lejn Alla u imħabba bħalma tħobblek innifsek ukoll lil ħadd ieħor li bħalek huma maħluqin ġbija Alla. U allura għandek ħila tosservat il-liġi. Il-katekizmu qed isaqsina. Għandek ħila tosserva da kollu perfettament? B'ebda mod. B'ebda mod. Ħana ġanajt, jekk issaqsi lil raġel edukat u ċivili fit-triq qabli jgħidlek għala le. Bażikament qed nosserva. Il-Kristjan mhux għax tkun negattiv. Mhux għax tkun pessimist. Imma x'jaf li din hija r-realtà. Meta ħares fih innifsu jara biss korruzzjoni. Pawlu fl-istess Rumani 7 jgħid għaliex jgħid fija jiġifieri fl-aħmi ma tagħmar ebda ħaġa tajba. Nixtieq nagħmel it-tajjeb imma x'inhi biex nagħmlu jarrili. U allura b'ebda mod ma nistgħu nosservaw il-liġi ta' Alla. Infatti din hija waħda mill-karatteristiċi tal-Kristjan. Il-Kristjan liberament u onestament jammetti illi lill-Alla jiddiżappuntaħ. Jekk ngħidu li m'għandna l-ebda dnub, aħna inqarqu bina nfusna u l-verità mhijiex fina. Jekk ngħidu li ma ddibniex, aħna lill-Alla nkunu qegħdin noħorġuh ta' giddieb u l-kelma tiegħu ma tkunx fina. L-Apostol Ġwanni qala dwar innifsu u dwar il-qarrija tiegħu Kristjani bħalna ta' 2000 sena ilu. Il-Kristjan jingħara fil-għaliex jammetti li l-liġi talla mhuwiex xob tiegħu. Mhuwiex xob tiegħu. Għall-kuntrarju, il-katekiżmu l-kompli jgħid. Għall-kuntrarju, għandi tendenza naturali li nobgħod il-Alla u lill-proxmu tiegħi. Araw is-sinċerità l-onestà ta' minnu ta' bilħaq Kristjan. Minnu ta' huwa umli. Ġesu beda l-beatitudnijiet tiegħu, il-priedka tiegħu fuq il-muntanja b'sentenza famuża. Meta fetaħ fommu qal imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-salta ta' smawiet. Ġifi mhix kombinazzjoni qed ngħidilkom. Illi biex ingawdu l-faraġ talla, irridu l-ewwel nett naraw il-krua, il-ħmieġ, it-taħsir fir-ruħ tagħna. Bħal meta għandek raġel li forsi qed iħossu daqsxejn ma jiflaħx, il-mara tiegħu tista' tgħidlu ejja ħatoqgħod taġġibha. Imma jekk dana imur għand it-tabib u t-tabib forsi jibgħatu għand il-professur u jagħmlu t-testijiet, imbagħad daħlu fl-uffiċċju privatament u jgħidlu isma' għandi aħbar ħażin għalik. Lest li tismaħħa. Għandek it-tali marda serja. Ovvjament, dak jixxokja ruħu jgħidlu, però hemm operazzjoni li tista' ssir.
hemm operazzjoni u hemm tama għalik. Li kieku baqgħet dar u sema minn martu u m'għandek xejn għax qed taġġibha, eventwalment kien imut. Vera? Imma x'kien onest u rrid ikun jaf ir-realtà tas-sitwazzjoni, imbagħad iva hemm tama. U għalhekk qegħdin ngħidu illi rridu nibdew billi nkunu onesti ma' nfusna. Al kontrarju qed jgħidilna hekk għandi tendenza naturali, ġvidiex din hija xeħta fina meta nitkellmu dwar d-dnub oriġinali, dak huwa d-dnub oriġinalità. Illi aħna writna minn Adamu u Eva, il-fatt li aħna il-ħażen ma nix għafen nitgħalmuh għax jiġina zombor, jiġina naturali, jiġina spontanju. It-tajjeb titgħallem tagħmel. Titgħallem titlob, titgħallem tistudja l-iskrittura, titgħallem tagħmel karità ma' ħadd ieħor, tkun ħanin, titgħallem taħfer, dak li titgħallimhom, ma jiġux naturali. Mhux vera. U allura għandi tendenza naturali bħal kalamita, il-kalamita m'hemmx qed tikmanda, il-kalamita tiġbed il-frak tal-ħadid. Għaliex? Għax hija kalamita. Hekk taħdem. U allura il-bniedem għandi tendenza naturali li nobot il-Alla u lill-proxmu tiegħi. Ġana ngħidu ma llum daqskemm żviluppajna u l-bniedem tant tagħmel progress. Mhux vera, tant tagħmel progress, għamel ħafna progress. Fis-seklu 20 il-gwerra li kienu fis-seklu 20 biss jitfu jġibu fix-xell gwerra l-oħra kollha minn żmien Żemżem. U n-nies li nqatlu fis-seklu 20 bl-Olokawstu bil-gwerer u bil-gwerer ċivili u hija xi ħaġa ta' għajb u ta' mistħija. Ma nistgħux ngħidu le li tgħallimna bħala razza umana. Prattikament għadna l-istess bħal fi żmien Noe. Żmien l-antik net fejn Alla ra il-ħażen tal-bniedem kien kbir fuq l-art u li kull xewqa tal-ħsibijiet ta' qalbu kienet dejjem ħażen biss. Tgħidu illum hekk ukoll qegħdin għaliex? Għaliex għandek miljuni ta' nies, ta' nisa, pereżempju, ta' nisa, mad-dinja kollha, miljuni ta' nisa illi jagħmlulek abort jaslu biex joqtlu b'deċiżjoni tagħhom lillu lidhom stess. U allura nara finnek ngħidu ma dakinhar kienu jsiru il-sakrifiċċji ta' tfal kienu jaħarquhom quddiem l-allat pagani. Illum qegħdin nagħmlu l-istess il-mara għax għandha d-dritt tagħha, vera, għax hi Alla li anfisha taħseb li kapaċi tieħu l-ħajja ta' l-istess bina jew binta. Ma nbidilniex l-aħwa. Ma nbidilniex il-bniedem għandu tendenza li jobot il-Alla. Kif? Alla għallu la tikkommettix omiċidju, il-bniedem jagħmel omiċidju. Tgħidli ma qatt ma rfajt sikkina jew pistola mmerajt il-ħadd u ġbidt il-grillu. Imma kemm bagħat il-ħadd ieħor, kemm xtaqtlu ħażin, kemm bagħttu l-awlin, vera? L-istess tendenza bħal dak li attwalment qatel. U għaliex nagħmlu hekk? Ġeremija imur isib id-duda ta' kollu fejdinna l-qalb tal-bniedem jaqarriqa aktar minn kollox. U marida għal-mewt. Min jista' jifhimha? Għamin nista' nifhem il-qalbi stess jiena. Onestament jiena nixtieq nħobbu lill-Alla, nixtieq naqdih. Nixtieq illi iva kif denjament jikmandani għandha ħobbu b'qalbi kollha, b'ruħi kollha. Ma nagħmilx hekk. Ma nifhimx il-qalbi stess jiena. Id-dilemma tal-bniedem. Vera? Illi nafu x'inhu tajjeb, però ma nagħmluhx. Ma nagħmluhx. L-Apostlu Pawlu, tajdu l-Apostlu Pawlu kien iva, però kien jaf ukoll kien ħobbu lil mulej. U letteralment investa ħajtu għax-xandir tal-Evanġelju. U ma qati xejn. Darba qal jiena ma noċċ ħajti għażiża li nifsi mbasta ntemm il-korsa tiegħi. L-istess Apostlu Pawlu jgħid jiena nitenna fil-liġi tal-Alla skont il-bniedem ġewwieni, nitenna fil-kuxjenza tiegħi nieħu pjaċir bil-liġi tal-Alla. U di xi ħaġa kapaċi ngħidu aħna wkoll, vera? Kapaċi ngħidu aħna wkoll. Għamiex la toqtolx, tagħmel sens.
Meta taf fik innifsek illi mhux suppost toqtol. Tisrax, tikdibx, tgħir xarħat ieħor. Vera? Jiena nitenna fil-liġi tal-Alla skont il-bniedem ġewwini, imma nara liġi oħra, jew nara prinċipju ieħor li qed jaħdem fil-membri ta' ġismi li jiġġieled kontra l-liġi ta' moħħi. Moħħi qed jgħidli ħaġa, jagħtili għamel it-tajjeb. Ġismi, il-membri ta' ġismi jispiċċaw biex jagħmlu l-kontra. Dik il-liġi li tjassarni għal-liġi ta' dnub li hija fil-membri ta' ġismi. U Pawlu disprament jispiċċa biex jgħid ja bniedem miżerabbli li jien. Għalhekk Pawlu kien bniedem utli għal Alla u Kristjan per eċċellenza għaliex għax għaraf kemm huwa miżerabbli. Ja bniedem miżerabbli li jien. Min se jeħlisni mill-ġisem ta' dil-mewt? U tweġiba jagħtihilna. Nizzuħajla Alla permezz ta' Sid Ġesu Kristu. Ġifieri il-miżerja hija kbira, hija gravi, però il-ħelsien huwa akbar. Fejn kotor id-dnub, kotrot aktar il-grazzja tal-Alla. Id-dnub jiżdied ħadd tkun taf kemm hu kbir id-dnub tiegħek għax il-grazzja tal-Alla Alla jiċċertana hija wisq ola mid-dnub tiegħi. L-istess ittra Rumani infatti tgħidilna aħna bil-Malti ngħidu taqta'lna ż-żarda jekk hemm xi dubju aħna nistgħux nosservaw għal-liġi tal-Alla. Dawk li jgħixu fil-ġisem, ġifieri dawk li huma mhux konvertiti, li għadhom mhumiex Kristjani. Dawk li jgħixu fil-ġisem ma jistgħux jogħġbu l-Alla. Il-moħħ tal-ġisem huwa għadu tal-Alla u mhuwiex suġġett tal-liġi tal-Alla, ma joqgħodx għall-liġi tal-Alla, ma jridix il-liġi tal-Alla. U lanqas tassew ma jista' jkun. Dik hija s-sitwazzjoni tagħna il-koll. Nistgħu nkomplu sejrin il-Bibja konsistentament. Kull fejn titkellem dwar il-qagħda tagħna, il-qagħda spiritwali tagħna quddiem Alla, m'għandix tifħir, m'għandix komendazzjonijiet. M'hemm ebda prosit illi għalmejn qegħdin nippruvaw. Pawlu fil-littra ta' Titu, pereżempju jgħid li aħna stess, aħna l-insara, aħna stess. Konna darba wkoll boloħ. Ftakru dan kien mrobbi Fariżew strettissimu fil-liġi u fil-reliġjon tal-Ġudajiżmu. U jgħid li kien avvanza aktar, ħafna aktar mill-kontemporani tiegħu. Però għal kif jiddeskrivilu nnifsu issa li għajneh u qalbu ma mdawla bil-liġi tal-Alla. Għal kif jiddeskrivilu nnifsu. Għana stess konna wkoll darba boloħ, ma robdux, imqarqin, naqdu kull xorta ta' xewqat u pjaċiri, ngħixu fil-ħażen u l-għejra, mibgħudin u nobodu lil xulxin. Bidlet l-opinjoni tiegħu dwar innifsu? Min Fariżew min fuq bih innifsu gburi, kemm huwa żelus għal Alla, kemm iħobbu lil Alla u hawnhekk qed jgħid konna ngħixu fl-għejra mibgħudin u nobodu lil xulxin. Meta l-liġi tal-Alla tippenetra sa ruħek, tkun taf int min int u inċint. Allura, tiġi mistoqsija issa, li infatti qiegħda fil-katekiżmu. Allura Alla ħalaq il-bniedem hekk ħażin u pervers. Jekk dinja il-qagħda komuni tal-umanità kollha, ta' kull ġens, ta' kull poplu matul iż-żminijiet, u l-Bibja hekk tgħid. Allura Alla ħalaq il-bniedem hekk. U tajjeb illi nagħmluha ċara. Il-bniedem bħal bqija tal-ħolqien tal-Alla inħalaq tajjeb. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-ard ikompli jiddeskrivilna tajjeb is-sitt ijiem tal-ħolqien u jispiċċa biex jgħid li Alla ra kull ma għamel. Saħansitra wara li ħalaq il-bniedem, l-Adam u l-Martu Eva, Alla ra kull ma għamel wara kien tajjeb wisq. U l-għaxija u l-għodu kienu s-sitt jum. L-assessment Alla fuq il-ħolqien oriġinali tiegħu kien kull ma għamilt inkluż il-bniedem huwa tajjeb. X'ġara mela? X'ġara?
ġara li l-bniedem kien ittentat minn Satana, mġarrab imwebbel minn Satana biex jobdi kidba, biex jemmen kidba aktarx minn il-verità tal-Alla, u l-fatt ukoll li kien imħajjar intom issiru bħala Allat, tarfu l-ħażen u l-tajjeb u l-ħażin, u l-bniedem prefera illi jobdi kidba. U minn hemm imbagħad illi żviluppa l-gwaj u s-sitwazzjoni miskina illi ninsabu fiha. Il-bniedem kien maħluq tajjeb imma sar ħażin. Sar ħażin għaxritu, Eva kienet imqarqa, ix-xitan daħaq bija, imma Adam, il-Bibja tgħidilna, dineb deliberattivament, apposta, għax ried kien jaf. Qabel ma ħamel frotta kien jaf illi bekk se joħodha kontra Alla. Il-bniedem sar ħażin. Inqeda bir-rieda ħielsa li Alla taħ, Alla qallu sakemm inti tobdi u ma tikolx, tista' tiekom mill-frott tas-siġar kollha tal-ġini, ma mis-siġar tan-nofs tikolx. Il-bniedem inqeda bir-rieda ħielsa tiegħu li hija kienet barka tajba li Alla taħ biex joħda kontra Alla. Allura, le, Alla ħalaq il-bniedem tajjeb. Imma l-bniedem ħażen li hu nnifsu. Il-bniedem ħażen li hu nnifsu. U allura fejn il-Bibja tgħidilna li aħna maħluqinx bija Alla, meta Adam kellu l-ewwel tifel, jgħidlek illi kellu iben fuq ix-xbija tiegħu. U allura korrot bħalu. Korrot bħalu, midneb bħalu. Alla ħalaq il-bniedem ġustizzja u qudusija vera, ħalaqna li nafuh l-Alla, Adam kien jafu l-Alla, kien ħabib miegħu, kien jitkellem miegħu, kien hemm dik il-komunjoni, tajjeb, però ta' kollu intilef. Hemm tama però. Hemm tama. Permezz ta' Ibnu Ġesu Kristu Alla qiegħed isejħilna lejh innifsu. Alla jridna nkunu nafu l-miżerja tagħna kemm huwa ta' bilħaq kbir d-dnub tagħna. Għax qed jgħidilna hemm il-maħfra. Hemm il-maħfra. Maħfra għal min hu imtaqqal. Għal min hu Ġesu jgħid ejjew għandi intom il-koll li intom taqlin u mobbijin wisq. Jiġifieri qegħdin tħossu l-peace, qegħdin tħossu t-tagħbija li qed taffiċkom ta' dnub. Dawn huma n-nies li jduru lejn Kristu. Dawn huma n-nies li ta' bilħaq japprezzaw il-maħfra ta' Alla. Għax jafu kemm ta' bilħaq ħaduha kontra Alla. Mikea 7 jgħidilna min hu Alla bħalek. Hawnhekk qed titkellem b'sens ta' staġib, b'sens ta' meravilja. Fi żmien Mikea li kiteb tal-pass. Il-ġnus ta' madwar Iżrael kellhom ħafna allat, mijiet tal-lat. Ħafna minnhom kienu allat kattivi. Allat kattivi kapriċjużi, jiddomandaw li joffru lit-trabi bħala sakrifiċċju. U Mikea, l-Alla tas-sema u l-art, il-kreatur ta' kollox, jarfu bħala Alla uniku. Għunet għax huwa Alla veru, u l-oħrajn huma folot. U wkoll għax huwa Alla twajjeb. Min hu Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfri d-dnub lill-fdal ta' wirtu. U ma jżommx għadbu għal dejjem għax hu jitaxxa bil-ħniena. Alla jrid jurina ħniena. Il-ħniena tiegħu wassalilna diġà permezz ta' Ibnu Ġesu. Warrab il-libnu, ikkastiga lill-libnu minn flokna. Minn flokna. U Ġesu volontarjament, minn rajħ, ħafu u l-kastig li kien xtaqlilna. U jerġa' jkollu ħnina minna u jaffeċ taħt irġlejh ħtijietna. Iva, int twaddab fil-baħar dnubietom kollha. Figura sabiħa, illum nistgħu ninżlu anke forsi xi ftit mili fil-qiegħ tal-baħar, nkunu nafu x'hemm raw it-Titanic fejn hu mitfun fil tal-baħar. Xi ħaġa dakinhar ħadd ma kien joħlomha. Tinżel fil-qiegħan net tal-baħar.
Allora meta jgħid inti titfen twaddab fih il-baħar dnubietna kollha ġifieri, id-dnubiet tagħna li huma gravi u numerużi u kbar u li jafġuna li jikkundannawna dawk jiġu kanċellati minn sija. Kif? Bid-demm imxerred ta' Ġesu Kristu. Sakrifiċċju uniku, sakrifiċċju effettiv li bih Alla jirrestawrana għalih innifsu. Int tur il-fedeltà tiegħek il-Ġakob, il-ħniena tiegħek lill-Abraham, bħalma ħlift lill-missirijietna minn jiem il-qedem. X'ħalef Alla lill-Abraham ħalfa l-repetija kemm il-darba. Bnislek jitbierku l-ġnus kollha. U Pawlu jispjegana minu, nislu ovvjament huma Lut, ma Pawlu jmur aktar minn hekk. Fil-Galatin 3 jgħidilna li n-nisel ta' Abraham finalment huwa Ġesu Kristu. Bih bi Kristu jitbierku l-ġnus kollha. Għamla personalizzata li kien nifsek. Bi Kristu jiena kapaċi nkun imbierek. Kapaċi illi neħles mill-toqol u mill-ħtija ta' dnub u ngawdi l-maħfra ta' Alla. Kif hawnhekk Mikea qiegħed jiċċelebra. Min hu Alla bħalek? Alla huwa dispost biex jaħfer. Però jaħfer lil dawk li jafu li ħaqhom il-kastik. Jafu li ħaduha kontra tiegħu. Jafu li huma kkundannati. U dawn huma n-nies li gawdu l-maħfra. Kif tkun taf irċivejt il-maħfra? Jekk irċivejt il-maħfra ta' Alla tkun taf. M'hemmx dubju. Però hemm metodu wieħed sempliċi kif tkun taf irċivejtix il-grazza ta' Alla, il-maħfra ta' Alla. Mistoqsija waħda. F'min qed tafda? Qed tħares lejn Ġesu Kristu u lejh waħdu? Lejh biss illi bil-mewt u bir-reżurrezzjoni glorjuża tiegħu għalek il-maħfra u jagħmlek kapaċi jagħmlek werriet tal-ġenna? Qed tħares lejh biss? Jew qed tafda fik innifsek, fit-tjieba tiegħek, x'tista' tagħmel int? Hemmhekk tkun taf inti irċivejtix. Għax il-weta tal-Alla hija min għandu liben għandu l-ħajja, min m'għandux liben tal-Alla m'għandux il-ħajja. Emmen fil-Mur Ġesu Kristu tkun salvat. Int u darek kollha. Amen.